Sirjan ma nsabx ħati li fi frar ta' sentejn ilu stubra Spanjola feluq snina fil-bajja ta' San Ġorġ ġewwa San Ġiljan. Dan wara li l-qorti qiset li mill-provi li tresqu qudiemha l-akkużat u tfajla kellhom x'jaqsmu flimkien bil-kunsens ta' xulxin. Aħmad Ħames ta' 25 sena ġie miċċel li stupra t-tfajla fil-lejl ta' bejn 23 u l-24 ta' frar wara li ntaqgħu fis-stabilment tad-divertiment ġewwa Paċiville. Fix-xhieda tagħha, it-tfajla xedet li ħassitha komda mal-akkużat dejn il-baħar sakemm imbut tagħha ċartela l-qalzit u stupraħħa. Hija spjegat li provat twaffqu iżda ħadd ma seta' jgħinha għax kienu weħidhom fuq il-bajja għaliex kienet ix-xita. Hija xedet ukoll li l-akkużat b'isem u ħalliha tibki fuq il-bajja. L-espert mediku qal li mit-testijiet li għamel ma jindikax li seħħ stupru. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Gabriella Vella qalet li ma tistax tasal għal konklużjoni seħħ stupru u għalhekk illiberat lill-akkużat minn kull ħtija. It-talba ta' Alfred u Giorgia dwar il-libertà proviżorja meħuda minn referenza kostituzzjonali ġiet miċħuda mill-qorti. Wara ġiet miċħuda it-talba għal ħelsien mill-arrest, l-aħwa de Giorgio resqu talba biex il-qorti tagħmel referenza kostituzzjonali fejn sostnew li d-drittijiet tagħhom kienu nkisru. Fl-aħħar deċiżjoni tagħha dwar il-kwistjoni tar-referenza kostituzzjonali l-imħallef Edwina Grima osservat li l-liġi li tirregola din ir-referenza kienet tgħid li meta ssir din it-talba, il-kwistjoni għandha tiġi referuta lil prima awla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha sakemm il-qorti ma tkunx tal-fehma li t-talba hija waħda frivola.